xi tagħmel? Bl-ispirtu tal-miliet, naħni, intijek kollu xaddej. Mela. U minant nanna Ġulitta, għalant nanna Carmena. Kif aħna nanna? Tajba, tajba. All right, għandi pjaċi ħorlok bidek, sa? Vera? Ta' vera. Il-kejk ta' nanna xikun. Kejk ta' nanna xikun. Ekon ta' fuq il-nar, ġifiri tħoll l-affarijiet fuq il-nar, dajem dak namel jien. Għedin ħalsa fi mal-ħabib ta' s-sara il-ħabib. Mal-banana, Il-banana xorta. Mal-banana, ma' Raymond.